Kif kien imwiet ġiet ippubblikata sejħa l-offerti biex isir ix-xogħol fuq il-bini mill-ġdid tad-dar tal-anzjani f'Bormla. Dan tħabbar mill-Ministeru għas-Saħħa u l-Anzjanità Attiva fejn ġie spjegat li lan u l-residenza l-ġdida fil-Kottonera tkun tal-ogħla livell kif imwiet fil-manifest elettorali tal-Gvern Malta flimkien. Is-sena li għaddiet kienet ittieħdet id-deċiżjoni li l-anzjani li kienu qed jgħixu fid-dar jiġu rilokati biex titħares saħħithom u s-sigurtà tagħhom. Kif rapport li kien ħareġ wera li r-residenza tinsab fi stat ta' periklu bosta nuqqasijiet li ma setgħux jiġu solvuti b'soluzzjonijiet kosmetiċi. Minu fih kompla x-xogħol biex titħejja sejħa l-offerti li tkun bażi biex eventwalment isir dan il-proġett tal-anzjani li se jħares mhux biss il-kwalità tal-ħajja tagħhom iżda wkoll l-aspett ambjentali. Is-sejħa l-offerti qed tirrikjedi li din id-dar timbena bi standards għoljin favur aktar effiċjenza fl-użu tal-enerġija waqt li tingħata wkoll importanza lill-estetika tal-binja li tkun waħda li żżid il-valur taż-żona. Brabta ma' dan il-proġett kelliema l-oppożizzjoni kienu saħansitra gidbu u qalu li l-Gvern Laburista rid joħroġ l-anzjani minn ġofija biex minflok jibni lukanda, xi ħaġa li ma kienet qatt fil-pjani ta' dan il-Gvern. Fil-Parlament il-Ministru għas-Saħħa Ġewwa Bera kien spjega li saħansitra kienu gidbu u qalu li l-anzjani mhux se jingħataw aktar ħrieqi filwaqt li minflok 3 ikliet f'ġurnata kien se jkollhom waħda biss.